Għal-Ministru tal-Anzjani Ġotjena Bela hija biss perċezzjoni li residenza San Vincenz de Paul saret qisha ħabs. Il-preżenza tas-security hija ingumbranti, nammetti. Jiġifieri jekk inti tara ħafna securities ġo post, jaf idejqek, jaf jagħtik dik l-impressjoni, dik il-perċezzjoni li isna qegħdin ħabs. Meta kien intervistat mill-professur Endru Azzoppardi, il-Ministru stess ammetta li fil-ġimgħat li ġejjin se jkun qed inaqqas l-ammont ta' securities li hemm ma' din ir-residenza. Dan wara li bosta anzjani qed jilmentaw li l-post fejn joqogħdu sar qisu ħabs hekk kif qed ikunu limitati ferm il-postijiet ta' fejn jistgħu imorru. Dan it-tgergir tal-anzjani ilu għaddej għal numru ta' xhur hekk kif wara l-każ tal-għajbien ta' Carmenu Fino fir-residenza ta' San Vincenz iddaħħlu diversi miżuri ta' sigurtà stretta li ma niżux tajjeb mal-anzjani kollha li ħassewhom limitati milli jiċċaqilqu mill-kmamar tagħhom. Biqraba jgħidu li issa marru f'estrem ieħor, miżuri li wħud minnhom għadhom fis-seħħ sal-ġurnata tal-lum.